Blislif, loqda ma tisħolx meta tkun qed taħdem. Meta inti għandek xi ħaġa tal-loqda, meta l-ħolda tkun qed tixbek, loqda tiġi ħajja. Jiġifieri jibda jkun hemm xogħol sabiħ. L-Amerikanu kabir madonna. Sabiħ ħafna. X'taħseb?
Johnny. Importante ħafna. Oop, King Ganna, King! Oh, King Ganna, hey! It's better, I'm up, buddy. Hey, I'm out of here. No, it's a hot mess of the air. This is the ram in the air, you don't see this type of look. Ma tetlaq. Jo, sa minn baqalek. Le, wasal kienu ħol. Ejja, tħoċ tinkwieta kompli. Amma l-arma, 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 خليت لها فري سوق سوق الغلط يوسف فوز صافي خذا يوسف الله يسلمك هي من الحزين تتوش عليك Ma
Affarijiet geç buraya o Asaf o. Atalı soba yasağı bu diye. Atalı soba yasağı bu diye. Günahde basın var. Bugün et harira. Harira vaya rov zambet. O da ara zambet lo. O da film de halice soba ya. O ata don var. Ama çatak ne yok şey. Bana ana ara ne sürü yok. Arap yat ki. Eğer kadde İşin malan çayı. Ne Hand crepat e se ganch. Tinti sta tamela misluta allura. Tiġi ħelwa ħafna, ek tamela misluta.
għaw minnom jixfuq minnis għaw kol, importanti kol f-sikta. Mekter saqlaw, inti. Quanto è mscina a balla sexy è un mscina di calle me si hai rata il cielo sa eh ma tu vuoi che sta qua lei l'ande di andare io vorrei tromba eh vorrei Eh? Ma vado da Alehna, già? Io. Vai. Sì, non c'è qua da ditt inqabat ukoll bir-rixa. Hija sajda ferm sabiħa, tista' tistada speċjalment fil-għodu f'mieni, imma anke l-ħabta ta' 9:10 ġi li tinqabad u tinqabad tajjeb ukoll. Lejl f'sinar tibda tbatti. Din la lunga l-iktar size li nużaw għaliha il-14. Il-14 huwa l-iktar size popolari. Il-14 bħala 14 cm qed innajdu. Hawnhekk għandna diversi ħut fejn nistgħu naraw li tinqabad la lunga fuqhom. Nagħtu daqsxejn titwila x'għandna hawnhekk. Il-klamar li huwa l-iktar wieħed favorit tagħha anke l-kulur jogħġobha ħafna. Dan qiegħed mammar armat b'double hook tal-stainless steel. Kif qed taraw hawnhekk għandna l-spacers, dawn l-spacers biex meta l-klamar nimbuttawh il-branki tal-klamar jiġu perfetti mas-sunnara. Hawnhekk għamilna ċomba wkoll għaliex xi minn daqqiet la lunga tħobb tmistit fil-fond ukoll. Nagħtu ħarsa daqsxejn lej il-kona heads. Daw il-kona heads huma popolari ma kollum kien tista' tgħid. Il-kulur oranġo isfar u aħdar huwa l-kulur favorit tal-la lunga. La lunga tħobb ħafna dan il-kuluri. Kif qed naraw l-istess għamilna din is-sistema bil-beads, ploqna dawn il-beads biex jiġu spacer. Id-darba tluqha minna oqda ċumbajna bis-sliv. Illum il-ġurnata. Jien ħanipruħa nibda nidra, nipruħa jis, ninkellem lilek. Ploħ inkellem il-kamera. Ta' xintajli. Illum morna sajda la lungi, il-baħar ippermetta ferm, il-ħut ma permettix ħafna iżda, badna tnejn sbieħ, tifna waħda u missitna waħda fil-ħodu kmieni. Se nitkellmu daqsxejn fuq din is-sajda fil-qosor. Ja sajda li tadda xejn ta' spinta
f'pajjiżna għal minnu dilettant tal-qasba bir-rixa għaliex sa 5 snin ilu l-lunga kienet l-iktar li tinqabad bil-kontijiet. Jaf ukoll tal-li tinstama' ftit tal-kull. Kif qed naraw anke l-għajnej jiċċaqalqu dan il-xlif huwa fluorocarbon coating, allura da jitlef il-kulur jiġi kważi trasparenti fil-baħar. Biex bekk ovvjament inkunu qegħdin nistadu iktar alla lunga. Naraw modelli oħra. Din hija din il-ħuta jisima X-Rep. Hija ħuta li ħarġet sena ilu fis-suq. Ħarġet bħala size 10, jiġifieri 10 cm. U peress li intlaqtet tajjeb ħafna ħafna, illum ħarġu s-size 14 u se joħorġu anke s-size 18. Issa biex ta' din il-ħuta hija li il-moviment ta' din il-ħuta huwa kompletament differenti mill-ħut l-oħra. Jisima X-Rep din il-ħuta għaliex il-moviment ġol l-ilma hija tagħmel forma ta' X. Tagħmel dan il-moviment. Li dan il-moviment jattira ħafna il-ħuta. Kif qed naraw għandna snanar bħala kulpara hija b'saħħitha ħafna, hija salt water ukoll u anke ir-ring qed naraw għandna stainless steel ring li huwa ferm b'saħħtu. Ġol ħuta minn hawnhekk minn din il-ħolqa taw għandna ħadida li terġa' toħroġ hawnhekk u terġa' iddur. Għalhekk jiġifieri meta tinqabad il-ħuta hija ferm b'saħħitha il-body ta' ġewwa. Fil-fatt se jkun hemm modell ieħor li huwa ferm interessanti, modell li tinżel sa font ta' 10 metri. Tinżel 10 metri għaliex il-paletta tkun twila. Allura inti ma jkollokx bżonn tagħmel ċomba tiġri li forsi jkun hemm xi drabi li tista' tfixkelli l dak li jkun. Inkomplu nitkellmu fuq il-ħut. Din hija l-istess linja tal-X-Rep b'modell li ovvjament huwa ferm antik, huwa il-jointed. Hemm diversi ħut jointed. Peress li nerġa' ngħid li sabu l-modell li kien ferm tajjeb, allura qabdu l-istess modell u għamlu jointed X-Rep. Dil-ħuta tom sabiħ ferm għaliex l-iktar li tiċċaqlaq huwa id-demp, allura l-iktar li attira. Naraw modell ieħor. Tajjeb hekk sabiħ tas jara. Għax hemm aħjar milli tal-istudio mbagħad sakemm. Modell ieħor din jisima swallowtail. Swallowtail lady, swallowtail, x'isimha din? Thunderstick. Xintajt. Il-Thunderstick. Il-Thunderstick għanda kuluri ferm zbieħ ukoll, kuluri jgħidu kif qed taraw paletta ftit differenti, paletta ċatta iżda fonda wkoll, għaliex din qed tinżel 4 metri. Din il-ħuta mingħajr ċomp xejn tinżel 4 metri u tom ferm sabiħ. Se naraw l-aħħar ħuta li għandna li l-iktar tintuża alla lunghi, din hija swallowtail. Dawn huma ferm popolari ma din il-ħuta wkoll kif qed tajjeb. Da jilab bih ħafna fil-għaxija sirġu. Mela. Għaw għanna maħna lil-Joseph, xanna Joseph, saħseb kif mor nallu Joseph. Mux ħazzinu, eh? Għalin għadbat kaxa ħagħu, għajar biex xej. Imma ħdej sajdit loħrek li ġili għamiltu. Bissejt biex, eh?
Nisa per eżempju kienet waħda mill-aħjar snin li kellha. Għax kont qabadna ħafna kbir kbir anke biżejjer ukoll. Imma kollox bil-mod, issa naraw iżjed il-quddiem. Nerġgħu niġu ġus, x'taħseb? Nerġgħu niġu, nerġgħu niġu nippruvaw nerġgħu nagħmlu din is-sajda. Ejju. Ma kollniex il-barra ħafna u xorta ħadna pjaċin. Il-barra, il-baħar ippermetta wkoll ġus. Dal-baħra forsi tkun aħjar hux hemm. Ilek dilettant ġew. U jirinni ħafna minn dak kont għadni kien għad għandi 5 snin. Il-mamma dejjem ma kienx tħallina mmorru, mbagħad minn 10 snin il fuq għalna bdew morru issa. U bqaj dilettant sal-ġurnata tal-lum. U skoprejt ukoll ftit li il-Papa Victor huwa s-sur Masta din il-laġġa. Eżattament, eżattament. Kont intih daqqa' titu jarmawi għaw ġus. Meta konna x'dinila ftit magħmura, meta konna żgħar ifimni, ma konniex ngħidu, imma aktar ma bdejna nikbru. Għadda b'dan interessaw ruħna, unnej nuħu n-toħda għadda t-takni kun hemm bżonn, u xejn. Jiġifieri inti speċjal rama waħda. Ġus, fil-bidu meta ġejna għal din is-sajda, għad li jiena bil-ħutma tantx nemmen ta' u inti tħobb dawn ferm kif rajt fil-kaxxa, rajt li swallowtails, rajt il-kona heads u ħolt rajt jekk xi tnejn għadhom ippaħjati. Wara l-lum hekk jiġifieri x'taħseb x'inhi l-opinjoni tiegħek lej il-ħut. Jiena ngħidlek illi dawn il-ħut veru produttivi biex niftehmu u llum illum serraħ moħħi li jaqbruħu l-żgur għax ibadna bihom żgur illum. Li kienet esperjenza sabiħa lejk li forsi. Ma kontx tistennija. Kul inti ma kontx qed tistenna għax kont temmen xi ħaġa. Illum ovvjament pruvajna nużaw dawn il-ħut xi ħaġa li inti. Forsi ma kellekx fiduċja. U din turina wkoll li la lunga ġifieri meta jkollha l-ġuħu ikollha prodott tajjeb ġol baħar li ixebba il-ħuta biex niftehmu vera joħorġu r-riżultat. Ma ħareġ illum ġifieri jista' konvint li dawn ħatmu u rewna li ħatmu sew. Ġew sellim ma sajda se tuħduna oħra fossejt fiex allura. Issa kilban benerejt meta jkun prazzi. Niftehmu morru darba għardu tal-qiegħ, bil-konsijiet tal-qiegħ. Bil-konsijiet tal-qiegħ, il-kont morru wkoll bil-konsijiet tal-qiegħ. M'inhiex immorru daqs pereżempju għall-ampuki, imma dal-aħħar forsi sitt snin, sitt snin dawn konna morru kull sen ħiva. U kalaw ħafna sunara ġus. Inkaraw qishom tliet konsijiet jew erba' forsi jkun fihom fuq mitej sunara l-wieħed biex niftehmu gawjiet ieħor hekk. U qatt li esperjenza mbattu xi darba xi ħuta sabiħa ħafna fuq dawn il-konsijiet. Darba qbadna jgħidu la muruna, ta' titkarċi, jisu xar kiex fil-qiegħ. Kienet esperjenza sabiħa xan kiex bdejna jgħidu ma dan xinu ġie, xtiela. U fil-fatt kienet insofra fi kienet. Kien fija ġus? Kienet, nusi, ma nafx eżatt, imma kienet kbira ħafna, kienet itwal minni sew. Kienet itwal minni tatna biċċa xogħol biex ikkanġa jgħidu tal-lajni fuq, għax kienet nila ħafna. U tatkom kella wkoll meta nasqet lejn id-dgħajsa jew ma. Mux bħal-ton, per eżempju. Le, mux daqston, għax ma li wasle fejn għagġajni għamil naħli t-tatnejn, u daċen ta' t-batijat għalla il-naxin għandellewa. Għandax il-ritratt. Ritratti għandi, jiddar għandi għax dik kienet esperienzi li daċen rra. Għalix, għalix, huwa importanti li telespettaturi u koll, nuru għoftit ġiġ ritratti ta' din il-ħuk ta' li. Ovvijament kienet esperienza sabiħa għalli. Esattament, l-ewel ċansi kolli nati l-ek il-ritratti u kol, għalli jarra għan kol. Thank you, Jux, mela kalla jirik nabu appuntament. Forsi nġu għahda uħra la lungi. U jmiss nafni dik tal-li xorti. Eżatt. U mur għahda għal-tal-li. Viktor, tal-tal.
della giusta. Thank you.
Ma che faccio da